Konferma oħra li l-mara tal-Ministru Konrad Mizzi Saj Mizzi ma kellax taqsam xejn ma dak li tħabbar dwar Huawei. Din id-darba konferma mill-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna. Importanti, meta Huawei jiena kont mal-Prim-Ministru Londra meta niftakar li kien wieħed minn dawk li kienu mhux fil-kju ma kienu investituri li dejjemat għad ħadd gost nara n-numru ta' investituri li jkellmu l-Prim-Ministru dwar l-idejat li għandhom hemm oħrajn, ħafna oħrajn. U dawna raw li Malta jixtiequ li jkollhom il-preżenza tagħhom. L-impressjoni minn Joseph Muscat fid-diskorsi u l-istqarrijiet tiegħu kienet li Saj Mizzi kienet qed iġġib l-investiment miċ-Ċina. Min-naħa tiegħu Edward Scicluna bħal sħabu d-deputati Laburisti ma jafx dak li tħabbar dwar Huawei kemm il-miljun se titfa' fl-ekonomija Maltija u minflok farfara fuq sieħbu l-Ministru tal-Ekonomija. Tista' tgħidli dal-investiment tal-Huawei kemm ħajjitfa' fl-ekonomija Maltija? Jiena minix Ministru tal-Ekonomija, Ministru tal-Finanzi. Ġifieri hemm Ministru qiegħed fuq dan ix-xogħol biex jagħti dik ir-risposta. I'm not trying to avoid the question. Konferma li dak li tħabbar dwar Huawei mu investiment xejn ġiet ftit wara. Da sa jiftaħ uffiċċju sa tara l-impatt tiegħu meta tagħdek ma tafx se jagħmel. Ġifieri mhux investiment dan li tħabbar. Le, ma nafx. Jien m'iniex fil-kumpanija. Iżda mbagħad reġa' bdielu. Jiġifieri naqblu li ma tħabbar l-ebda investiment nhar it-tlieta. Maħniex nagħmlu xejn. Edward Scicluna talabna mmorru nistaqsu kumpaniji oħra jekk kienux jafu li se jinvestu meta ġew Malta, mafuż bil-mistoqsijiet irrifjuta illi jwieġeb. Għabu saqsi Playmobil. Ma l-Playmobil ma ħallasniex 13,000 euro fix-xahar għall-paga ta' mibgħuta speċjali għall-Playmobil. Issa għall-Huawei ħallasna. Have your fun. Mhux have your fun, aħna taxpayers, aħna shareholders, inti tħobbi sejħilna bħala shareholders ilna, jimporta tina ġustifikazzjoni għalfejn qed inħallsu 13,000 euro fix-xahar biex li bagħtu persuna barra minn pajjiżna tiġi kumpanija Huawei u Malta u inti ġiġi tgħidli li din għadha ma tifax l-ebda flus u mhux ħatidfa' flus fl-ekonomija. Dak il-punt di vista tiegħek smajliha. Le jiena tistaqsik mistoqsija. Inti Ministru tal-Finanzi. Nerġa' ngħidlek, jien Ministru tal-Finanzi, qed ngħidlek jiena mhuwiex fil-kompetu tiegħi. Edward Scicluna saħansitra qabbel il-kumpanija Microsoft mal-Huawei. Ġewwa, fine, it's nice, anka l-brand name Microsoft qegħdin Malta, Huawei qegħdin Malta. Segretarja mat-telefon fl-uffiċċju tal-Huawei f'Malta ibiżżejjed. Anke jekk ma jagħmel xejn, anke jekk ma nfaqx sold ikollu segretarja mat-telefon. Minkejja li ma tħabbar l-ebda investiment, Edward Scicluna qalilna biex ngħidu hurrej tal-li ġiet il-Huawei. Ġew Malta għandna xorti, issa ġew Huawei. Mingħajr commitment tal-investiment.